Il-Ministru Chris Cardona li l-ħamis li ġej mistenni jagħti x-xhieda tiegħu fil-kawża li fetaħu stess kontra l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia issa maqtula, mistenni li jwaqqa l-istess kawża li tista' ssalbu u titfgħu f'baħar tankwiet akbar. Il-mument irrapportat li l-Ministru Chris Cardona diġa jinsab taħwit kbir tankwiet u matul din il-ġimgħa reġa' kien fiċ-ċentru tal-attenzjoni wara li nġibet tal-attenzjoni ta' kulħadd laqa li allegatament u kellu ma' wieħed mill-akkużati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia propju f'bar fis-Siġġiewi u ftit qabel l-arrest tal-istess wieħed mill-persuni wara tqejjed tal-bomba f'Ottubru li għadda. Daphne Caruana Galizia kienet irrappurtat xhieda ta' persuna li kien ra lill-Ministru Chris Cardona fil-burdell FKK Acapulco fil-belt ta' Velbert f'Dusseldorf fil-Ġermanja. Dan waqt li Chris Cardona kien fuq xogħol uffiċjali bħala Ministru tal-Gvern kif ukoll tal-Unjoni Ewropea minħabba li Malta kellha l-Presidenza. Fil-waqt li kien ċaħat l-akkużi, Chris Cardona s'issa għadu ma produċix evidenza li tista' sservi ta' alibi li fil-verità ma kienx fil-burdell FKK Acapulco. Fuq talba ta' Daphne Caruana Galizia biex tinġabar id-dejta li tiżvela fejn kien il-mobile tal-Ministru Cardona fil-ħin li allegatament kien fil-burdell, il-Ministru Cardona jipprova jwaqqaf dan iżda l-qorti ma laqatx it-talba tiegħu. Bekk l-uniku mod li fadallu l-Ministru Cardona biex iwaqqaf din l-informazzjoni milli toħroġ u billi jwaqqa l-kawża. F'każ li l-kawża tkompli u jirriżulta li l-Ministru Cardona kien fil-burdell kif kienet irrappurtat Daphne Caruana Galizia, allura jkun ifisser ukoll li l-Ministru Chris Cardona gideb.